Aħna bnitkellmu meta morna fuq area li nħarqet naħseb kienet kważi daqs Malta. 20 pompier Malti qed jissiltu dawk li qed jiġu deskritti bħala l-ar nirien fil-Portugal fl-aħħar 8 snin. Dawn il-pompiera Maltin ilhom il-Portugal 10 tiem matulhom għenu lill-pompiera Portugiżi biex entfew żewġ nirien maġġuri li ħakmu żewġ medet ta' art b'wiedien u foresti fil-qalba tal-Portugal. Jonqoshom kważi ġimgħa oħra. Ma TVM News iċ-Chief Fire Officer tal-Protezzjoni Ċivili Michel Gallia li jinsab il-Portugal spjega li l-pompiera Maltin tqasmu fi gruppi. Kull tim qed jaħdem għal 4 tim konsekuttivi. Lejlu nar, stqar li mhux esklus li fis-sigħat li ġejjin il-Maltin jissejħu biex jitfu aktar nirien. Imma bħalissa hemm erja oħra naqra l fuq minna, jiġifieri jsu xi satejn 3 sigħat il-bot minna. Qegħdin on standby, nistennew l-ordnijiet. Kull ma nkunu nafu li sejrin f'dik id-direzzjoni sa nsibu ma nafux. Is-Sur Gallia stqar li l-pompiera Maltin ġew fdati bir-rwol ewlieni. Ma ħallewniex riserva. Deployajna magħhom, jiġifieri jekk huma daħlu fin-nar fil-qalba tiegħu aħna dħalna magħhom. Il-pompiera Maltin qatt ma raw nirien kbar daqs dawn. Nirien kbar qisu Dante's Inferno, jiġifieri widien u medet kbar ta' artijiet. Rajna nar fej kien mitfi. Daqqa waħda sakemm iddawwar rasek beda jdaħħan bum jaqbad vampa u taqbadlek nofs forest oħra. Ejja ngħidu qed tara siġra 40 piet, olja, u taqbadlek minn fuq, dawk aħna qatt ma kellna. L-indikazzjonijiet huma l-nirien qed jiġu kkaġunati misħana u n-nixfa kbira fl-arja. Kull spark li jkun hemm u jkun hemm dak il-deadwood taħt is-siġar u brush, għandek ċans li jista' jieħu. Mill-inqas 3 persuni tilfu ħajjithom fl-aħħar ġimgħa fin-nirien fil-Portugal. Tim Malti kien involut f'salvataġġ ta' xi naċ. Enwu minn naċ u salvaw grupp ta' naċ dviri għalih da salvajni l-lajf li ħottiju. It-tieni kontingent ta' 20 uffiċjal Malti sa jitla l-Portugal nhar il-Ħadd.